Nhar it-tnejn propju f'din il-Kamra il-membri parlamentari ser jissuktaw bit-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Liġi rivoluzzjonarja illi mistennija żżid il-kontabilità u trasparenza tal-membri parlamentari. Il-liġi se tintroduċi l-kariga ta' kummissarju għall-standards pubbliċi li jinħatar biqbil bejn 2/3 tal-Kamra tad-Deputati. L-Speaker Angelo Farrugia spjegalna li din il-persuna se jkollha id-dritt li tinvestiga każijiet ta' ksur tetika tal-membri parlamentari u ta' dawk meqjusa bħala persuni ta' fiduċja. Ikun hemm watchdog, ikun hemm persuna illi tara illi il-komportament tagħhom kemm etiku dak il-mod kif għandhom iġibu ruhom fil-konfront bejnietom stess, viżavi l-Parlament, fl-amministrazzjoni u anke mal-pubbliku. Kif ukoll aktar gravi jekk ikun hemm possibilità li jkunu qed jiksru xi liġi tal-pajjiż, pereżempju għatt ta' korruzzjoni. L-investigazzjoni ssir kemm wara talba ta' kwalunkwe ċittadin u kif ukoll min jett il-kummissarju u għandha titlesta fi żmien 6 xhur. Madankollu l-ħsieb s'issa hu li din l-investigazzjoni tmur lura sa 2 snin qabel it-talba. Il-Kummissar tal-Public Standards fost id-doveri tiegħu u s-setat huma li jara li dak li qed tiddikjara huwa verament dak li huwa ġust u li inti qed taħbi xejn mid-dikjarazzjoni. L-abbozz ta' liġi jitkellem dwar ir-riperkussjonijiet jekk persuna tinstab ħatja mill-kummissarju ta' ksur ta' etika. Ir-rapport li l-kumitat li mexxijena, mbagħad aħna niddeċiedu fil-każ ta' parlamentari x'għandna nagħmlu fil-konfront ta' dak il-parlamentari. Nista' nibgħatu għalih ngħidu isma' inti tirranġa ma tkun xi ħaġa demini, ma tkun xi ħaġa mhux kbira. Ma jista' jkun hemm każ fejn isma' dan għandu jiġi jagħmel apoloġija. Jista' jagħmel apoloġija l-Kumitat, jista' jagħmel apoloġija jekk ikun il-każ serju aktar illi jagħmel anke fil-Kamra in open session. L-Speaker qal li b'din il-liġi ta' standards fil-ħajja pubblika jafu jonqsu dikjerazzjonijiet infondati li jsiru fil-Kamra tad-Deputati waqt id-dibattiti. Ma jfisser illi issa verament m'hemmx aktar suspetti imma issa ħanimxu biex l-eżekuttiv li qed jipproponi dil-liġi li qed jipproponija il-Deputat Prim Ministru Louis Grech, din liġi ħataw li ħafna l fuq il-komportament ta' kull wieħed waħda minna biex mhux biss joqgħod attent imma ħajkun taħt skrutinju. Farrugia saħaq li la darba tgħaddi din il-liġi pajjiżna se jkun teżempju għal pajjiżi oħra. Dinja liġi b'saħħitha ħafna li kieku kull pajjiż fl-Ewropa jkollu liġi bħal din, naħseb il-fiduċja fil-politiċi fl-Ewropa tkun iktar il fuq.